ħafna ħasbu li kien se jkun hemm nuqqas taqbil fis-Summit Ewropew bejn min irid aktar miżuri ta' awsterità u min irid aktar nefqiet li jistimulaw l-ekonomija. Iżda fi tmiem il-laqgħat tal-Kunsill Ewropew mifruxa fuq jumejn fi Brussell, il-pajjiżi membri ħadu pożizzjoni ta' sens komun favur il-bilanċ. F'konferenza tal-aħbarijiet fit tmiem il-laqgħat tal-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li mhux kull nefqa twassal għal tkabbir ekonomiku trid tkun nefqa fuq sma illi għandhom potenzjal qawwi. Hawnhekk semma kif fil-kabinett ta' gvern ġdid hemm politiku responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni, settur li joffri l-potenzjal ta' tkabbir ekonomiku. Fost il-konklużjonijiet elenkati fis-Summit Ewropew illi jimxu id fit mal-proposti ta' gvern ġdid f'Malta hemm il-garantija għaż-żgħażagħ biex persuni taħt il-25 sena jingħataw opportunitajiet tajbin ta' xogħol, edukazzjoni kontinwa u taħriġ prattiku. Konklużjoni oħra tas-Summit Ewropew hija t-tnaqqis tal-burokrazija. Fil-fatt ġie kummissjonat rapport biex il-Kummissjoni Ewropea tidentifika regolamenti li ilhom fis-seħħ għal numru ta' snin u issa saru antikwati. Gvern ġdid se jkollu attitudni aggressiva kontra l-burokrazija bil-ħatra ta' kummissarju għas-simplifikazzjoni amministrattiva li se jevalwa l-liġijiet ta' pajjiżna u jara li huma dawk antikwati li qed joħolqu burokrazija żejda. Se jkunu introdotti wkoll numru ta' proċeduri fosthom is-sunset clause li tagħti data ta' skadenza għal kull liġi dwar it-tkabbir ekonomiku u l-gvern kollu jġeddida wara dik id-data. Miżura oħra għal Joseph Muscat hija li għal kull liġi li tidħol fuq in-negozju titneħħa liġi oħra. Intant waqt is-Summit Ewropew il-Prim Ministru Ingliż David Cameron ta' rendi kont dwar is-Summit tal-G8 li se jitlaqqa f'Ġunju li ġej fl-Irlanda ta' fuq u se jiddiskuti it-tassazzjoni, it-trasparenza u l-kummerċ. Ġew diskussa wkoll relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropea u Russja kif ukoll is-sitwazzjoni fis-Sirja.